Aktar minn 11,800 euro marru għal il-ħbieb. Hekk sostna deputat parlamentari nazzjonalista Jason Azzopardi meta sar magħruf kif tqasmet l-ispiża ta' 15,000 euro VAT inkluża sabiex ġiet organizzata l-konferenza tal-aħbarijiet fejn kien ġie ppreżentat l-aħħar pakkett ta' għajnuna finanzjarja mħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela. Fil-Parlament, Jason Azzopardi staqsa direttament lill Prim Ministru sabiex jagħti breakdown tal-ispejjeż eluf il-intefqu mill-Gvern Laburista bil-għan li Robert Abela jħabbar miżuri ta' sosten fid-dawl ta' COVID-19. Miżuri li ħafna minnhom għadhom sissa ma waslux għand eluf ta' ħaddiema. Fit-tweġiba parlamentari il-Prim Ministru ta' dettalji ta' kif kienu mqasma l-ispejjeż 3,540 euro għas-setup, 3,500 euro fl-istage, 2,155 euro f'live stream u TV feed, 1,512 euro f'dawl, ftit inqas minn 900 euro f'sound, ftit aktar minn 240 euro għal ġar u kienu biss 847 euro l-ispejjeż relatati mal-lukanda. Dan ifisser illi eluf li setgħu marru fil-bwiet taċ-ċittadin marru direttament fil-pompożità tal-Gvern mit-taxxi tal-poplu Malti Wawċi f'mument tant sensittiv għall-pajjiż.